Min din il-ġimgħa l-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo beda joffri s-servizz ta' radioterapija għal pazjenti morda bil-kanċer. Waqt żjara li jagħmel is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern, wieħed seta' jinnota li l-pazjenti qed igawdu minn servizz ta' magna moderna, simili għal dik offruta fi Sptar Pawlu Boffa. Dan fil-waqt li fi Sptar Boffa baqgħet tingħata l-kura bir-raġġi. Il-fiżiku mediku Martin Pirotta spjega l-analiżi estensiva li ssir qabel ma pazjent jieħu l-kura tar-raġġi. Il-pazjent jisir l CT scan biex inkunu nistgħu nimmarkaw eżatt it-tumur fejn qiegħed. Wara dan jisir trattament, pjan ta' trattament fuq il-computer tagħna. U dak il-pjan mbagħad inkun nistgħu nibagħtuh is-sistema li tikkontrolla l-linear accelerator ta' warajna biex imbagħad wara nkunu nistgħu nagħtu it-trattament fuq dawn il-linear accelerators. Wara li f'Diċembru tas-sena li għaddiet dan iċ-ċentru beda jilqa' pazjenti outpatients, fi żmien qarib se jibda jilqa' inpatients. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern spjega li f'Settembru li ġej se tkun twettqet il-migrazzjoni sħiħa. Ħajkun lest kompletament, il-migrazzjoni ħatkun lest kompletament f'Settembru li ġej ġifieri x-xahar dieħel biex bekk nkunu nistgħu il-pazjenti tagħna ntuhom il-kura kollha fejn għandha x'taqsam ma' kanser minn dal-isptar il-ġdid. Id-Dipartiment tal-Onkoloġija se jkollu 113 sodda u se joffri servizz ta' kura ta' matul il-jum. Fl-istess waqt l-Isptar Boffa se jibqa' joffri servizz ta' dermatoloġija u ħajibqa' jilqa' pazjenti minħabba problema ta' sodot. Dan sakemm ikun lest il-bini ta' San Luqa u Kering Grek. Madankollu is-servizz li dejjem tal-Isptar Pawlu Boffa se jibqa' jitfakkar fl-Isptar Serent Nimamo u dan permezz ta' fotografija xogħol studenti tal-MCAST.